In-Nazzjonijiet Magħquda ppreżentaw abbozz ta' pjan unità għal-Libja. Pjan li però kien irrifjutat ftit ta' sigħat wara mill-Gvern ta' Tobruk, dak rikonoxxut internazzjonalment. Barra minn hekk kien irrappurtat li deputati mill-Parlament Libjan mhux se jattendu għal laqgħa fil-Ġermanja bejn mexxejja Ewropej u tal-Afrika ta' fuq. Pjan u laqgħa li kienu proposti mill-Mibgħut Speċjali tan-Nazzjonijiet Magħquda Bernardino Leon. It-tnejn fl-laqgħa fil-Marokk Leon ppreżenta r-raba' abbozz ta' pjan għall-Gvern ta' Unità Nazzjonali, gvern li jservi għal tul ta' sena. Dan bil-ħidma konġunta bejn iż-żewġ gvernijiet, jiġifieri dak ta' Tobruk li hu rikonoxxut mill-komunità internazzjonali u dak ta' Tripli, flimkien ma' fazzjonijiet oħra. Barra minn hekk dan il-pjan saħaq fuq il-waqfien mill-ġlied u d-diżarmament ta' gruppi armati. Dan fid-dawl li wara l-waqgħa ta' Muammar Gaddafi fl-2011, il-pajjiż ma sabx stabbiltà u riċentement il-kaos fil-pajjiż kompla jiżdied bil-preżenza tal-Istat Iżlamiku li ħadu l-possess ta' għad ta' żoni inkluż fil-bliet Derna u Sirte. Rapporti tul il-ġurnata kwotaw li l-istess Bernardino Leon jgħid li l-fazzjonijiet rivali kellhom reazzjonijiet pożittivi għall-abbozz ta' ftehim propost. Però jidher li dan il-tentattiv qed isib ostakli kbar li jitwettaq, bir-riskju li bħat-tentattivi kollha ta' qablu ma jwassal għal imkien, bis-sitwazzjoni fil-Libja tibqa' f'tensjoni għall kisba tal-poter.